Il-koalizzjoni li qed taħdem biex Manuel Island tinbidel f'park nazzjonali ilha tħeġġeġ għal negozjar mill-ġdid tal-kuntratt bejn il-Gvern u l-Midi sabiex Manuel Island teġġi tingħata tal-pubbliku bħala park nazzjonali. Dan intqal fi stqarrija fejn ġie spjegat li bħala riżultat tal-kampanja tagħhom u r-rikonoxximent pubbliku li kisbet kemm il-Gvern kif ukoll il-Midi ammettew li dan huwa l-aħjar pass li jista' jittieħed. B'aktar minn 29,000 firma, il-petizzjoni tagħhom ħolqot diskussjoni nazzjonali li wirtet il-kunsens tas-soċjetà. Dan anke wara li l-Partit Nazzjonalista kien ċar ħafna dwar il-ħtieġa ta' park nazzjonali fil-qalba ta' Manuel Island. Huma qalu li issa grazzi għal din il-pressjoni ħarġu fil-beraħ il-klawżoli tal-kontratt tal-konċessjoni b'mod partikolari dawk li jżommu lil-Midi responsabbli u jagħtu vantaġġ lill-Gvern biex jinnegozja favur l-interess tal-pubbliku. Il-kampanja tagħhom kisbet appoġġ minn politiċi f'kull parti tal-ispettru politiku u huma sodisfatti li dan qed iwassal għal azzjoni konkreta. Huma saħħu li din hija l-qawwa tal-azzjoni kollettiva filwaqt li appellaw lil dawk kollha li kienu qalbhom maqtuwa u li firmaw il-petizzjoni sabiex jiftakru f'dan il-mument u jħossuhom imsaħħa mill-futur. Il-kampanja qed ittenni li ser tibqa' attenta u preżenti għal passi li ġejjin kif il-park propost għandu jkun immexxi minn entitajiet kompetenti ambjentali u kulturali, inkluż NGOs kif ġie suġġerit mill-gruppi ambjentali ewlenin ta' Malta.